Il-politikant irid ikun sod. Kien dan l-appell tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono f'intervista li saritilha mit-Times of Malta fejn appellat għal aktar liġijiet b'saħħithom fejn jidħol il-finanzjament tal-partiti politiċi. Dan bilan sabiex jonqos il-klientelizmu f'pajjiżna u tonqos ukoll ir-relazzjoni tal-politiċi mal-flus. Il-politikant irid ikun sod u jagħmel distinzjoni jekk dak li qed jitolbuh u mhix pjaċiri. Ħaqhom jew le. Ħaqhom jew le. Jew għax jekk ma jkunx ħaqhom dak li jitolbu tkun qed tagħmel ħsara lil min vera jkun ħaqqu. Bil-President ta' Malta tappella sabiex il-poplu jrawwem l-imħabba lejn il-pajjiż Malti fost il-ġenerazzjonijiet iż-żgħar. Irridu nagħmlu a conscious effort biex fiż-żar tagħna indaħlu imħabba l-pajjiżna. Li dik l-imħabba l-pajjiżna tkun ibbażata fuq is-solidarjetà mal-proxmu. Li nikkontribwixxu u għandna nikkontribwixxu fil-produzzjoni tal-ġid komun tal-pajjiż. Fl-intervista l-eċċellenza tagħha spjegat illi l-individwaliżmu kiber iżda minkejja d-diffikultajiet kollha temmen waħda illi bħala poplu mexxin il-qudiem. Naħseb li sejrin il-qudiem. Il-qudiem. Naħseb li sejrin il-qudiem. U mxejna l-qudiem. Min kif kien 50 sen ilu, 40 sen ilu. Intant hija spjegat ukoll illi l-istrina għadha għaddejja bl-għajnuna tagħha ma' dawk illi l-aktar hemm bżonn. Iżda bħalissa għaddejjin id-diskussjonijiet sabiex il-Gvern jerfa' parti mir-responsabbiltà finanzjarja biex bekk jibda jittaffa ftit mill-pis fuq l-istrina. Bil-President ta' Malta tispjega wkoll illi qed jitfassal pjan sabiex il-Kitchen Garden terġa' tieħu il-ħajja biex xogħlijiet jibdew anke fil-ġonna ta' San Anton.